Nasib liha u importanti illi muxax mara, ma għaxkun kapaċi u wieħed jinga ġamara fuq il-post ta' xogħol. Issa naf illi l-università qegħdin jiggradwaw ħafna nisa, infatti il-maġġor parti huma nisa, ma kemm hemm dawk illi forsi huma graduati fis-settur tal-ICT, naħseb hemmhekk hemm bżonn li jsir iktar biex inħajru iktar nisa ħalli jkunu qegħdin jażlu wkoll suġġetti għaliex illum il-ġurnata hawn ħafna opportunitajiet f'dan il-qasam u naħseb jiena mhux qed jinsabu biżejjed ħaddiema f'dak is-settur. Sajna naraw b'mod fatwa wkoll ċertu statistika li allura tur kif hemm ċertu nuqqas qiegħed ukoll f'din l-erja, ġifieri meta wieħed iħares li eżempju n-numru ta' studenti gradwati nisa li jiggradwaw, però mbagħad in-numru ta' dawn in-nisa li jaħdmu fl-industrija tal-ICT naraw li hemm nista' kbir. Jiġifieri jekk wieħed jara li inqas minn one third tal-ħaddiema fl-industrija tal-ICT huma nisa, hemmhekk wieħed jara problema per opportunità wkoll. U għalhekk naħseb jien il-messaġġ tal-lum li konnet imwasslu wkoll bħala gvern li minkejja għamilna ħafna miżuri, ġiri daħħalna free child care, għamilna wkoll family friendly measures, għamilna wkoll maternity benefit u l-parental leave. Però dawn qed naraw li mhumiex biżejjed. Irridu issa allura nħarsu apparti miżuri iktar long term kif fil-fatt qed nagħmlu, naħseb issa wasal iż-żmien li nieħdu miżuri drastiċi wkoll fejn dawk li huma short term, short term measures. Din hija inizjattiva tajba ħafna. Nafu jekk inħarsu lejn l-istatistika nuqqas ta' nisa illi għandna f'dan il-qasam huwa qasam illi huwa il-preżent u sa jkun aktar il-futur. U li ma jkollokx in-nisa f'dan is-settur ovvjament huwa deficit kbir. Huwa deficit mhux biss mill-aspett ta' illi kull mara u kull tifla għandha tilħaq il-potenzjal tagħha fl-erja li tażeli u għandna ninkoraġġuhom li jidħlu f'dawn l-areas. Imma anke deficit mill-punto di vista ekonomiku, għax inti meta qed tgħid li dan huwa l-preżent u l-futur tax-xogħol, il-fatt li inti mhux qed tuża l-ħiliet tan-nisa biex jidħlu f'dan is-settur, allura bħala pajjiż se jkollna problema ta' nuqqas ta' ħaddiema illi qegħdin f'dan il-qasam. Kif tkellimna waqt is-seminar huwa importanti ħafna li nbidlu l-attitudnijiet u l-mentalitajiet. U mit-tfal żgħar ħafna ndaħlu f'moħħhom illi huwa importanti li nidħlu fih relevanti jekk intix tifel jew tifla. Iktar minn nofs tal-popolazzjoni fid-dinja u anke f'Malta ovvjament huma nisa. U ovvjament fil-fatt għandha tkun rappreżentata l-istess ħaġa kważi kważi fil-linja tal-ICT. Ovvjament in-nuqqas tan-nisa f'dan is-settur ovvjament taffettwa l-ekonomija, mhix ġust tal-ICT imma ġenerali. U aħna derinna li l-employers, eżempju, u l-organizzazzjonijiet forsi jridu linja gwida li they can take it in consideration u jibdew inizjattivi.